Donanz nħobbok. Dan huwa Mario Suda ta' 44 sena li ilu f'dar Nazzaret għal 14-il sena. Kif semmejnilu lil Donanz li miet fl-aħħar ta' wissu beda jolfuq. Mario baqa' jittama li Donanz li kien qisu missieru jiġi lura d-dar. Mario spiċċa waħdu wara li 6 snin ilu ommu missieru mietu ftit jiem biss il-bot minn xulxin. Kienu ħalluna dwejja akbar. Tiffiż li dik it-telfa. Tiffiż li. Għasaw saħanna il-ħas tagħhom. Mario kellu ħabib jismu Manuel, iċempillu kuljum u jmur jaraħ. U għalih dan kien l-unika persuna li taħseb fih. Iżda ftit ta' xurilu Manuel, l-unika ħabib li kellu, miet. Għabba kien il-Manuel, miet miskin. Nar il-ħadd li ġej fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta se ssir il-maratona għal Fondazzjoni Nazzaret biex jitkompla il-legat ta' Donanz Sejkel bi proġetti sabiex persuni bħal Mario isibu ken, familja u ħafna mħabba.